Il-ġimgħa filgħodu l-Partit Nazzjonalista żar serra tat-tadam fl-Imġarr. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru kien hemm l-eks Ministru Ċensu Galea u l-eks Segretarju Parlamentari in-Nutar Tony Abela. Meta kien qed iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, Lorenz Gonzi prova jiskredita il-pożizzjoni li ħadu qatt ta' msieħba soċjali favur il-proposta tal-Partit Laburista li jorħsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Prim Ministru, kenna fl-aħħar sigħat kenna l-iżviluppaturi, kenna l-min ħaddem, kenna dak li operaw ristoranti u lokandi li l-koll irċevew b'mod pożittiv il-proposta tal-Partit Laburista għat traħħis fil-kontijiet. Inti minħatijak kellek reazzjoni differenti. Allura tħoss li inti biss għandek raġun? L-għennet reazzjoni tal-assoċjazzjonijiet kienet qabel ma il-Partit Nazzjonalista kixef dil-gimmick tal-Partit Laburista. Al kontrarju tal-impressjoni li provajat il-Prim Ministru, unions f'pajjiżna tkellmu favur il-proposta tal-Partit Laburista kemm qabel u anke wara l-konferenza tal-aħbarijiet tal-Ministru Tonio Fenek. Iżda l-Prim Ministru il-proposta tal-Partit Laburista hija ħmerija of the First Order. Din hi ħmerija of the First Order, gimmick li bħala qatt ma rajna f'pajjiż. Apparti l-pożizzjonijiet differenti li ħal Prim Ministru fuq din il-kwistjoni, tul din l-aħħar leġislatura tibqa' tiddomina id-dikjerazzjoni tiegħu meta fil-Parlament qal li ser jivvota bil-qalb biex il-kontijiet ma jorħsux. U sa nivvota kontra din il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni u sa nivvota kontra bil-qalb. Pożizzjoni li l-Prim Ministru ammetta li għadu qed iżżomm magħha sal-lum. Għadek kuntent, għadek proud dik id-dikjarazzjoni? Jiena irrid nerġa' nirrepeti għal mid-darba illi dakinhar li kellna l-vot fil-Parlament, l-argument ewlieni tiegħi li baqa' l-istess sal-lum. Is-sostenibilità. Fil-waqt li għamlu ċara li l-proposta ta' traħħis fil-kontijiet mhijiex priorità għalihom għall-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-kandidati nazzjonalisti, l-aktar importanti huwa jekk it-tadam kien ser ikun lest sal-elezzjoni.